Fodwa ta' festa għad-daq ta' qniepen u sejs tal-Murtali, iż-żabbarin biħġarhom ħolqu t-toroq prinċipali tal-Belt Hompex imżejna blifjen libsa biex jilqgħu l-wasla ta' tradizzjoni popolari fil-festi Maltin, il-pellegrinaġġ nazzjonali tar-rotti u l-muturi tal-Festa tal-Madonna tal-Grazzja. Iċ-ċiklisti ħadu r-rotta li mir-Rabat għaddiet tul iċ-ċentru ta' Malta, filwaqt li s-sewwieqa tal-muturi mill-Mosta ġibdu lejn il-kosta tal-Lvant ta' Malta biex iż-żewġ pellegrinaġġi jiltaqgħu fil-Fgura. Għal-ħabta ta' nofsinhar, il-pellegrinaġġ immexxi minn skorta tal-Pulizija l-Arċipriet il-Kanonku Evan Caruana kif ukoll xbija tal-kwadru titolari inkurunat tal-Madonna tal-Grazzja feċ biswit il-bib Hompex u dar it-toroq żabbarin sas-Santwarju tal-Madonna tal-Grazzja. Mal-wassa tal-pellegrinaġġ, l-Arċipriet għamel talba qasira ta' ringrazzjament lill-Madonna tal-Grazzja u għatta saċerdoti birku lis-sewwieqa u ċiklisti. Ma naqax ukoll is-sem ta' tfal u żgħażagħ fil-pellegrinaġġ tar-roti, buħut minnhom ħadu sem għall-ewwel darba. Din hija l-ewwel darba lija u tfisser ħaġa kbira lija. Nieħu ħafna pjaċir u ili nattendi 3 snin. Ħadna l-opportunità nistaqsu wkoll lis-sewwieqa tal-muturi għal għadhom iħossu li għandhom jiċċelebraw jum il-festa b'dan il-mod. Naw żabbarija u nħoss li nagħmilha wiegħda jew devozzjoni. 55 sena ili nagħmilha. Xi tfisser lik il-festa tal-Madonna tal-Grazzja? Pajjiżi hu, nħobba ħafna hu. Ili nħossem kemm ili għandi liċenza tal-mutur xi 30 sena. U nħossem biex nirringrazzja l-Alla li dejjem tħallini il-Madonna li dejjem tħallini qawwi u sħiħ. Xi tfisser lik il-festa tal-Madonna tal-Grazzja? Gawdejta minn kulat, minn kollox, nħossem f'kollox biex ngawdejha tal-aħħar sabaħ l-aħjar biċċa u l-isbaħ biċċa l-lejla l-proċessjoni. Dan il-pellegrinaġġ beda jsir fl-1951 lejlet l-inkunazzjoni ta' xbija tal-Madonna tal-Grazzja wara l-Papa Piju XII iddikjara l-Madonna tal-Grazzja bħala protettriċi tas-sewwieqa tal-muturi.